F'laqgħa mal-Prim Ministru u l-Ministru Helena Dalli, il-Kunsill Konsultattiv LGBTIQ ppreżenta pjantazzjoni għas-snin 2015-2017. Pjan li jinvolvi numru ta' miżuri li għandhom jittieħdu partikolarment biex jissaħħu inizjattivi ta' policies biex tkun miġġielda diskriminazzjoni fuq bażi ta' orjentazzjoni sessuali fis-servizz pubbliku, inkluż fil-korp tal-Pulizija. Fil-fatt il-pjantazzjoni jinkludi numru ta' miżuri u l-Ministeru jew l-entità li taħtu taqa' responsabbiltà biex din il-miżura titwettaq. Fost l-inizjattivi nsibu li tkun indirizzata għal projbizzjoni ta' rġiel omosessuali milli jagħtu d-demm, li ssir reviżjoni ta' x'inhu r-reat ta' mibeda, li tkun assessjata l-implementazzjoni dwar l-ibbuljar fl-iskejjel, programmi edukattivi u li f'dokumenti t-identifikazzjoni jkun hemm ittra oħra lil hinn minn M u F biex tidentifika l-ġeneru. Il-Prim Ministru Joseph Muscat irringrazzja lill-Kunsill Konsultattiv li jservi ispirazzjoni biex il-Gvern imexxi din l-aġenda. Innota l-avvanzi li pajjiżna kiseb f'dawn l-aħħar sentejn u żied jgħid li għad fadal xi jsir anke permezz ta' dan il-pjan li ġie ppreżentat. Innota kif pajjiżna jrid ikompli miex il quddiem fil-promozzjoni tal-ugwaljanza biex bħal fil-każ tal-liġi tal-identità tal-ġeneru ikun ta' ispirazzjoni għal pajjiżi oħra. Innota li fl-istess waqt hemm numru ta' kwistjonijiet li jeħtieġu jkunu diskussi fosthom l-IVF. Tenna li minkejja kollox anke jekk ma jinżlux tajjeb ma' kulħadd hemm deċiżjonijiet li jridu jittieħdu għal ġid tas-soċjetà. Soċjetà li jemmen qiegħda tinbidel għall-aħjar. Minnaħa tagħha l-Ministru Helena Dalli saħqet li huwa importanti li tkun żgurata l-implementazzjoni tajba tal-liġijiet u l-azzjonijiet miftehma. Fost l-avvanzi fil-qasam innutatu koll il-pjan tal-Gvern biex reparative therapy, jiġifieri terapija li tipprova tibdel nies omosessuali f'eterosessuali, titqies illegali.